Il-Vanġellu ta' San Luqa jgħid hekk dwar it-trasfigurazzjoni ta' Ġesu. Pietru u sħabu kienu mejtin binas, imma meta saru imqajmin sewwa raw il-glorja tiegħu. Jekk naħsbu li t-trasfigurazzjoni ta' Ġesu ftit li xejn għandha x'taqsam magħna, jista' jkun li aħna wkoll għadna reqdin. Iżda meta nqumu, meta insiru għal kollox ħajjin f'Ġesu, xi parti mill-glorja tiegħu tifforma ġewwa fina. Ejja nisimgħu kif Father Bede Griffiths, patri Benedittin kontemplattiv li miet fl-Indja fin-1993, jispjega t-trasformazzjoni tagħna fi Kristu. Il-ġisem tal-bniedem, b'kuntatt ma' dan il-ġisem ta' Kristu li m'għadux limitat bl-ispazju u bil-ħin, għandu fih iż-żerriegħa tal-ħajja divina. Kif jgħid San Pawl fl-ittra lir-Rumani, u mhux hu biss imma wkoll aħna li għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu. Aħna wkoll nitniedu fina nfusna waqt li nistennew l-adozzjoni ta' wlied, il-fidwa ta' ġisimna. U dan it-tnejt huwa parti mill-isfurzar bit-tbatija tan-natura kollha qed tistenna sabiex tinħeles. Bittama li l-ħlejja huma wkoll għad ikunu meħlusa mill-jasar tat-taħsir u jiksbu l-ħelsien fil-glorja ta' Ulli Talla. Din hija l-ġrajja drammatika, ikompli jgħid Father Bede. Din hija l-ġrajja drammatika kosmika tal-univers kollu. Din it-trasformazzjoni tan-natura, tal-materja u tal-ġisem, sabiex isiru il-forma ta' barra tal-Ispirtu Divin, il-ġisem tal-mulej tagħna. U din it-trasformazzjoni qed isseħħ fil-ġisem tagħna stess. F'kull bniedem il-materja qed tiġi mibdula kull jum u kull mument fi spirtu, anki meta jinħolqu ħsibijietna. Iżda għalina għal kważi kulħadd dan il-proċess jibqa' mhux komplut. Il-materja qatt ma tiġi assimilata, inkorporata kompletament mill-ispirtu u mal-mewt dak li ma jkunx sar spirtu jintratt lura lejn id-dinja materjali. Imma fil-ġisem ta' Kristu nistgħu naraw it-trasformazzjoni tal-materja mill-ispirtu qiegħda isseħħ li huwa id-destin tagħna lkoll fil-milja taż-żminijiet.